Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela flimkien ma' Shadow Minister għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli l-ġlieda kontra l-fqar u s-solitudni Ivan Bartolo ħabbru konsultazzjoni pubblika biex jiżdiedu l-ammont ta' donazzjonijiet tal-organi. Matul konferenza tal-aħbarijiet fil-Ministeru tas-Saħħa ġie spjegat li preżentament wieħed jista' jagħti l-organi jekk jiġi ċertifikat mewt tal-moħħ jew brain dead. Iżda l-konsultazzjoni se twessa biex tinkludi wkoll persuni li jsofru minn ħsara irreversibbli fis-sistema vaskulari bil-konsegwenza li titwaqqaf iċ-ċirkolazzjoni tad-demm u l-ossiġnu. F'Malta sal-2025 kien hemm madwar 29,000 ruħ irreġistrat bħala donatur, filwaqt li skont mistoqsija parlamentari tad-deputat Ivan Bartolo fl-2025 saru 17 trapjant f'pajjiżna. Il-Ministru Joe Etienne Bela spjega li jittama hija li jekk il-liġi tiġi emendata, it-trapjanti jiżdiedu b'madwar 50%. Dan ifisser li minn traġedja waħda, il-mewt hija dejjem traġika, ikunu jistgħu jibbenefikaw, tinbidel ħajjithom kompletament, insalvaw il-ħajjiet ta' 9 persuni. Fil-waqt li fil-bidu kienet jiġi propost li tiddaħħal sistema opt-out fejn wieħed jażel li ma jkunx donatur flok li jkun donatur, kemm il-Ministru Joe Etienne Bela u d-Deputat Nazzjonalista Parlamentari Ivan Bartolo qalu li fuq pariri tal-esperti ġie rrakkomandat li ma tiddaħħalx din is-sistema. Bis-sistema opt-out jidher li pajjiżi oħra ma mxiex daqshekk il-qudiem, imma b'din is-sistema kif qal anke l-Ministru 40% ta' trappjanti iktar mill-mument. Il-konsultazzjoni pubblika se tkun miftuħa għal perjodu ta' xarejn.